Qari mill-ktieb tal-erf. M'hemmx Alla ieħor ħliefek li juħsib kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta tiegħek il-lajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Inturi saħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il dawk li għalkemm jafuha jqumu kontrija. Għax sit il-qawwa int tagħmel il-ħaq bil-ħniena lilna tmexxina bit-tjiba kbira. Għalkemm għandek is-seta, issiba wkoll meta trida. B'dan l-emil int għallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Dini it-tama sabiħa li inti tajt lil uliedek li int tagħti żmien għall-indiema ta' dnubietom. Mulej inti twajjeb u taħfer. Inti sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieba l-kun min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Mulej, inti twajjeb u taħfer, il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek sidi għax kbir int u emmejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Inti Alla sidi ħanin u twajjeb, iddum biex tagħdab kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna għalija, għati qawwa lil-qaddej tiegħek. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'in ix-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Alleluja, Alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-salta ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed raġel li żara żerja tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'ħin in-nies kienu reqdin, ġie l-għadu tiegħu żara s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerja tajba żrajt fl-għalqa tiegħek? Mela din is-sikrana minejn ġiet? Iżda hu qalilhom: Tilbit ċamili li xi għadu tiegħi. Trid immorru niġbruha, qalulu l-qaddejja. Le qalilhom, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqilgħu magħha l-qamħ ukoll. Irħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad, ngħid lill-ħassata: jiġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta l-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Dan hu is-16-il ħadd fi żmien ta' matul is-sena. Ġesu illum ikellimna b'parábola oħra, il-parabola taż-żbul u tas-sikrana. Wieħed raġel żera żerrija tajba fl-għalqa tiegħu li ma kellix sikrana fiha. Imbagħad ġie l-għadu tiegħu u żera s-sikrana. Il-qaddejja ta' dak ir-raġel staqsew jaqilgħux is-sikrana, imma hu jieġeb le, għax bekk setgħu biż-żball jaqilgħu magħha l-qamħ. Il-parabola torbot ma' mistoqsija importanti. Jekk Alla jkollu t-tieba u jista' kollox, għaliex jeżisti l-ħażen? Din il-parabola turina li ċerti ħwejjeġ tajba jeżistu biss ma' ġenb il-ħżiena. Jekk noqtlu l-ħażin, inkunu qed noqtlu t-tajjeb ukoll. Ngħidu aħna, fl-ewwel jum tal-kindergarten jew fi-skola ġdida, it-tfal ikunu eċitati u mbeżżejn ukoll. Li tmur x'imkien ġdid u tħalli warajk dak li taf hi ħaġa jibsa. Magħha ġġib tbatija u ġieħ. Ma jkunx possibbli li wieħed jikber u jgawdi mill-ferħ ta' skola ġdida mingħajr ma jkollu jitħabat u jgħaddi minn ċerta tbatija. L-ewwel ġurnata tiegħek fis-skola ġdida tkun tal-biża', imma int ħadd titgħallem ħafna affarijiet ġodda u tagħmel ħbieb ġodda wkoll. Jekk tipprova tevita t-tbatija li ġġib magħha l-iskola, ma tkunx tista' tikseb il-ferħ tat-tagħlim u l-biberija. Eżempju ieħor tal-ħażin li minnu joħroġ it-tajjeb u samma Similjan Kolbe. Kien saċerdot Kattoliku, imma f'kamp tal-konċentrament tan-Nazisti tarba ħarab priġunier u ntażlu 10 persuni biex imutu.
Biex bekk, in-Nażi beżżew lill-oħrajn kollha, ma jmorrux jaħarbu huma wkoll. Wieħed mill-irġiel magħżula beda jgħajjad, Marti u Liedi. Massimiliano Kolbe qal li kien lest jieħu post dak ir-raġel u jmut u minfloku. Is-sagrifiċċju tiegħu juri li mill-ikra ħażen kapaċi joħroġ b'mod l-aktar ċar dawl jiddi ta' tjieba. F'wiċċ it-taqbida, id-diffikultà u l-ħażen jeħtieġ nagħmlu għażliet. Alla jagħtina l-ħajja fuq din l-art bħala żmien biex nażlu l-mħabba u t-tjieba u nsiru nixbħuh aktar. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!